Il-liġi se tkun iffirmata. Għal dan il-President ta' Malta George Vella meta mistoqsim il-medja dwar l-approvazzjoni mill-Parlament nhar l-erba' ta' emendi għal liġi iżjed b'saħħitha dwar l-IVF li se jfisser tama lil tant nies li jridu jagħtu l-ħajja u jibnu familja. Fil-jiem li għaddew xi midja qajmu mistoqsijiet dwar jekk wara li tgħaddi mill-Parlament il-liġi l-ġdida kienx se tiġi ffirmata mill-Palazz Presidenzjali. Il-liġi ħad tkun iffirmata. Minnek? Il-liġi ħad tkun iffirmata. Inti? Il-liġi ħad tkun iffirmata. 3 darbiet rispondi. L-erba' fil-għaxija l-liġi kisbet l-approvazzjoni taż-żewġ naħat tal-Kamra iżda 3 deputati nazzjonalisti, Adrian Delija, Ivan Bartolo tal-Mosta u Alex Borch, opponew il-linja tal-kap Bernard Grech u votaw kontra. Deputati oħra, Carm Surbonnici, Chris Said u Jerome Carbonacilia ma kinux preżenti għal-vot. Carm Surbonnici kiteb fuq il-Facebook biex jagħmilha ċara li hu kontra l-liġi.